F'intervista fuq One Radio, il-mexxej Laburista akkuża lill-Gvern b'inkompetenza u nuqqas ta' pjanar li wasluh biex ikollu jibqa' jiddependi mill-Power Station tal-Marsa, iżjed milli tagħtu permess l-Unjoni Ewropea. Dawn ilhom jwedu kwarta seklu li ħajalqu l-Power Station. Ma rnexxilhomx. Innegozjaw mal-Unjoni Ewropea fuq kemm żmien ħajalqu l-Power Station. Ma rnexxilhomx. Kif ġinna nafdawhom fuq l-estensjoni tal-Power Station il-ġdida ta' Dellimara. Dr. Muscat qal li l-estensjoni l-ġdida tal-Power Station f'Dellimara ser tipproduċi 11 il-container ta' skart perikolus fil-ġimgħa u għadu mhux magħruf x'ser isir minn dan l-iskart. Il-mexxej Laburista qal li l-Gvern maħax il-parir tal-Fond Monetarju Internazzjonali biex jixtri ż-żejt bil-qudiem. Qal ukoll li l-Gvern għadu ma spjegax l-għala l-prezz tal-fuel ollih bid-doppju ta' dak li huwa minn barra. Muscat qal li għadu jemmen fil-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru, l-Air Malta. Aħna nemnu li għadna fil-ħin. Li għadna fil-ħin biex insalvaw l-Air Malta. Onestament nemmena. Dwar il-kwistjoni tal-vat fuq ir-reġistrazzjoni ta' karozzi importati minn barra, Joseph Muscat qal li il-Partit Laburista ressaq dan il-każ quddiem il-qorti, anke billi qed jirrappreżenta 17,000 firma. Muscat qal li m'għandux fiduċja fiċ-Chairman tal-Awtorità tax-Xandir li ser ikun immexxi waqt ir-referendum tad-divorzju u waqt l-elezzjoni tal-Kunsilli u dawk ġenerali. Huwa qal li meta Tabone kien Chairman tal-BBS waqt ir-referendum ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kien irrifjuta deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir biex jidhru spots tal-Partit Laburista fuq il-PBS. Muscat sema wkoll kif l-iskema ta' residenzi permanenti twaqfet f'mument fejn l-industrija tal-bini qiegħda wieqfa. Qal li għandha tkompli tintuża s-sistema antika ħalli n-negozju jibqa' dej sakemm jinstab kompromess fuq sistema ġdida.